Is-settur tas-saħħa mill-ġdid fuq fom kulħadd. Din id-darba minħabba l-fatt li n-numru kbir ta' mediċini u anke prodotti ta' iġene personali jinsabu out of stock mill-ispiżeriji tal-POIC. Fost il-mediċini out of stock hemm dawk tad-diabete, tal-pressjoni, tal-epilessija u tal-kolesterol. Hemm ukoll kremi għal kontra l-ġilda niexfa u ħrieqi tal-adulti li jinsabu out of stock ukoll. Dan apparti li persuni li għandhom aktar minn 35 sena u għandhom id-diabete tat-tip wieħed iridu jonfqu mal 200 euro fix-xahar biex ikollhom il-Continuous Glucose Monitor. Ġibet l-attenzjoni dwar dan kollu l-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Kura Primarja Ian Vassallo wara li diversi persuni avviċinawh dwar dak li qed jaffaċċjaw ta' kuljum. Is-sitwazzjoni tal-mediċini out of stock ilha xhur titfa' pis fuq il-pazjenti u diversi persuni oħra li ta' kuljum jiġu bżonn mediċini partikolari. Il-Gvern min-naħa tiegħu suppost jippubblika l-lista tal-mediċini out of stock. Iżda din il-lista mhux talli mhix qed tiġi aġġornata talli l-Gvern neħħiha kompletament minn fuq l-internet. Fuq il-medja soċjali diversi persuni kummentaw dwar dan in-nuqqas li qed jitfa' pis kbir fuq il-familji Maltin u Awċin u li qed ikompli jżid mal-pis ta' loli tal-ħajja illi aktar ma jmur aktar qed jikber. B'kumment ta' juri kif qed tispiċċa tonfoq il-pensjoni kollha tad-disabilità ta' binha għax mhix qed issib mediċini li suppost jingħataw b'xejn mill-Gvern. U persuna oħra tweġiba li dan kollu daħk fil-wiċċ għax il-Gvern l-ewwel jagħtik imbagħad jerġa' jħoddlok dak li suppost wieħed huwa intitolat għalih. Kummenti ieħor jindika illi kull 9 tiem din il-persuna qed tonfoq kważi 38 euro għal mediċina kontra l-aċtu fl-istonku hekk kif din ilha out of stock mill-POIC mill-2018, 5 snin sħaħ. Dan kollu fil-waqt li l-Gvern Laburista minflok investa fil-poplu Malti u Awċi berba' il-miljuni tal-euro għal barranin ta' Vitals u Stewart.